Il-ħamis filgħodu l-Qorti Kriminali ordnat li għas-seduta li se ssir fil-31 ta' Jannar l-esperti barranin li tqabdu mill-Maġistrat Gabriella Vella fl-inkjesta tal-isptarijiet Miroslava Milenovic, Sam Sitlington u Jeremy Harbison ikunu fiżikament preżenti fl-awla u biex iwieġbu il-mistoqsijiet kollha li jsirulhom. L-ordni ħarġet fuq talba li saret fost l-oħrajn mill-avukati tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Dan wara diversi żviluppi fosthom li fil-ġimgħat li għaddew. Fil-qorti wkoll ġie stabbilit li l-esperta serba Milenovic li tqabdet bħala accountant forensiku la għandha l-kwalifiki neċessarji u lanqas warrant ta' accountant. Appena sar magħruf dan Milenovic għażlet li ma tixxietx aktar fil-kawżi dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet. Eventwalment fir-rigward ta' dan kollu l-Kummissarju tal-Pulizija intalab biex jibda investigazzjoni minħabba ksur ta' diversi artikli tal-Kodiċi Kriminali. Sar magħruf ukoll li l-espert Irlandiż Sitlington kien tkeċċa mill-Gvern Ingliż fuq każ ta' konflitt ta' interess. Dan minħabba li waqt li kien qed jaħdem fl-Amerika t'isfel fl-istess ħin kien qed jaħdem fuq l-inkjesta Vitals u prova jakkwista kuntratt mal-Korp tal-Pulizija ta' Malta ta' madwar €1,000,000. It-tielet espert Harbison li wkoll Irlandiż kellu konflitt ta' interess meta waqt li ħadem fuq l-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella ma dikjarax li għal 18-il sena kien impjegat ma' PricewaterhouseCoopers li wkoll kellhom irwol importanti fil-konċessjoni tal-isptarijiet. Sa dan it-tant il-Qorti Kriminali ddeċidiet li terminu moti mill-liġi biex qiegħed iddeċidi dwar it-talba għar-revoka tal-ordni ta' qbitu f'riżal fil-konfront tal-akkużati fil-każ Vitals għandu jitwal. L-imputati għandhom żmien 15 wara s-6 ta' Jannar biex jindikaw jekk iridux itellaw xi xhieda fit-talba tagħhom għar-revoka tal-ordni ta' qbitu f'riżar. Fil-31 ta' Jannar imbagħad il-Qorti Kriminali se tisma' l-provi fuq ir-rikors li tressaq għar-revoka tal-mandat u wara tħalli l-każ għad-deċiżjoni.